Biex ifakru l-100 sena mit-twaqqif tal-parroċċa ta' Santa Venera, għat-tieni darba din is-sena il-Vendriżi ħarġu fit-toroq bil-vara artistika u devota ta' Santa Venera. Iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Festi Esterni ta' Santa Venera Mario Coleiro stqar kemm din il-patruna hija l-qalb il-poplu Vendriż u l-festi bħal dawn jaqdu lill-komunità. Inħobbuha ħafna u kburin ħafna b'din il-padruna tagħna u li niċċelebraw dawn il-festi hija xi ħaġa importanti għax bekk nuru l-komunità li għandna fir-raħal tagħna. Mument ħelu kien waqt li l-purċissjoni waqfet quddiem id-dar femmit San George Prega fejn hemmhekk sar talb għaż-żewġ qaddisin bliżar abbati tal-parroċċa jippreżenta bukkett tal-fjuri lill-istatwa ta' Santa Venera. Il-kappillan ta' din il-parroċċa Patri Morris Qabera stqar magħna li jinsab grat għall parruċċani tiegħu kollha u li din il-festa żgur se tħalli l-frott. Ningrassaw lil Alla dak li sar fl-modi u xejn, nħarsu l-qudiem ħalli nkunu parroċċa ħajja kemm issa jkun kif jixtieq il-mulej.